Iċ-ċirkostanzi u l-evidenza li nstabu fit-tinda tal-patata fil-Minn għall-Marsa fejn it-tliet suspettati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia ġew arrestati turi biċ-ċar illi sa sekondi qabel ma waslu l-forzi tal-ordni fuq il-post, is-suspettati kienu fil-pussess ta' din l-evidenza kruċjali u relatata mal-qtil tal-blogger u li b'mod istantanju huma ppruvaw jarmu u jaħbu l-istess evidenza hekk kif raw lill-Pulizija ma' wiċċhom nhar l-4 ta' Diċembru li għadda. Fil-fatt, tnejn il-mobiles personali li kienu jużaw l-imputati instabu propju taħt it-tinda wieħed mormi mal-art ftit metri biss bogħod mis-suspettati u ieħor instab fil-baħar u jidher li ntrema dak il-ħin tal-arrest. Qalet dan b'mod uffiċjali l-Pulizija b'risposta għal mistoqsijiet mibgħuta minn One News fid-dawl ta' allegazzjonijiet li saru mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Fir-risposti tagħha il-Pulizija qalet li temmen illi kieku l-istess suspettati kienu infurmati minn xi ħadd minn qabel li huma kienu ser jiġu arrestati kieku l-istess suspettati kellhom il-ħin kollu għad-dispożizzjoni tagħhom sabiex jeħilsu jew jeqirdu evidenza importanti u inkriminanti fil-konfront tagħhom. Il-fatt li wieħed mis-suspettati instab li kellu mobile number tal-partner tiegħu miktub fuq il-polz ta' jdejh wassal lill-investigaturi sabiex jinvestigaw din iċ-ċirkostanza wkoll. Għal dan il-għan il-Pulizija ħassew li għandhom jagħmlu domandi speċifiċi ma' tliet suspettati bil-għan li tiġi esplorata aktar din il-linja ta' investigazzjoni. Il-Pulizija qalet li tinsisti u għamlitha ċara li dawn id-domandi li qed jiġu kwotati minn midja internazzjonali u meħuda mill-interrogatorju ta' tliet imputati m'għandhomx jinftehmu jew jiġu interpretati bl-ebda mod illi l-Pulizija kienet taf jew kellha ħiel li l-istess suspettati kienu infurmati minn qabel bl-arrest. Dan għal fatt li tali domandi jsiru f'kull xorta ta' investigazzjonijiet bħal dawn. Intant, fil-waqt li jidher li xi ħadd għadda xi siltiet ta' traskrizzjonijiet tal-interrogazzjoni ta' tliet imputati lil mezzi tal-midja internazzjonali, sorsi u esperti legali qalu ma' One News li dan huwa illegali. Dawn is-sorsi sostnew kif fil-waqt li smigħ ta' proċeduri kriminali huma pubbliċi, id-dokumenti ppreżentati fl-istess proċeduri ma jistgħux jiġu ppreżentati lil pubbliku jew islanqas lill-midja. One News jinsab infurmat li kien Jason Azzopardi stess fil-Qorti li qal li hu qed jiġbor ir-ritratti mill-port il-kbir nhar is-16 ta' Ottubru u kif ukoll filmati li nġibdu mill-Pulizija waqt li kienu qed isegwu l-imputati fil-ġimgħat qabel dan l-arrest qal iben il-vittma Daphne Caruana Galizia. Iżda ftit tal-jiem wara dawn ġew żvelati fil-midja internazzjonali.